Il-Gvern Malti u tan-Norveġja ffirmaw Memorandum of Understanding li permezz tiegħu pajjiżna se jirċievi 8 miljun euro. Il-ftehim kien iffirmat f'Kastilja waqt iżjara uffiċjali li għamlet f'pajjiżna il-Prim Ministru Erna Solberg tul il-jum tal-Erba'. Il-fondi jingħataw mill-pajjiżi fi ħdan l-Economic European Area li huma n-Norveġja, Liechtenstein u l-Iżlanda, 3 pajjiżi li mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea, madankollu permezz tal-fondi qed ikunu ta' kontribut għall-iżvilupp Ewropew. Din it-tielet darba li Malta benefikat mill-fondi fil-waqt li huwa r-raba' pajjiż fi ħdan l-Unjoni Ewropea li ffirma ftehim li jkopri l-perjodu ta' bejn l-2014 u 2021. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dawn il-fondi se jkunu qed jintużaw għal proġetti fil-qasam tal-kultura, is-saħħa, l-iżvilupp lokali u tfal u żgħażagħ li huma f'riskju. Il-Prim Ministru Solberg qalet li lan tal-fondi huma biex l-Unjoni Ewropea tindirizza diskrepanzi ekonomiċi. Innutat kif in-Norveġja żewġ pajjiżi l-oħra li mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea iservu eżempju ta' kif pajjiżi oħra jistgħu jkunu ta' kontribut importanti għal futur Ewropew. Iż-żewġ naħat esprimew sodisfazzjon li fil-laqgħa bilaterali kienu diskussa suġġetti li huma ta' tħassib għal futur Ewropew bħal migrazzjoni. Dwar il-migrazzjoni, iż-żewġ pajjiżi jemmnu li din m'għandix tkun indirizzata b'miżuri estremi. Suġġett li l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li se jkun fuq net tad-diskussjoni bejn il-mexxejja tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea li se jiltaqgħu f'pajjiżna għal Malta Summit. Intant il-Prim Ministru tan-Norveġja kellha laqgħa mal-President ta' Malta Mary Louise Koleiro Preca fil-Palazz ta' San Anton. Laqgħa li tula l-President ta' Malta elenkat dwar il-ħidma li tagħmel brisq dawk fil-bżonn.